Il-futbol huwa sport li jilqa' fiħdanu ħafna partitarji u nies varji u għalhekk importanti r-rispett u l-imħabba. Saħaq dan il-President tal-MFA Bjorn Vassallo wara li ġiet imnedija l-kampanja flimkien mal-Victim Support Agency bl-isem Stop the Hate, kampanja li ġiet imnedija bit-tir li tiġi eliminata il-mibeda mill-logħba tal-futbol. Il-Viċi President tal-MFA Matthew Paris qal li din l-inizjattiva ġiet imnedija bit-tir li kulħadd ikun rispettat kemm players, coaches u anke partitarji u tkellem ukoll dwar l-armband ta' Stop the Hate u kif 26 membru tal-MFA kienu parti integrali minn din l-inizjattiva. Bjorn Vassallo insista li l-logħba tal-futbol apparti li hija inklusiva iġġor magħha ċerta passjoni li ma passjoni isa bieħa, però fl-istess ħin ma nistgħux dawn iż-żminijiet naċċettaw ċerta attitudnijiet. U appella wkoll il-klabb sabiex jikkoperaw dan apparti li ħabbar li ser isiru wkoll laqgħat ma' referees u kemm coaches sabiex din il-kampanja tkun effettiva. Tajjeb li l-klabbs tagħna segwaċi tagħhom is-soċjetà tagħna għaliex dan kollu iħalli wkoll impatt legat fil-komunità. U allura naħseb illi f'sitwazzjonijiet bħal dawn għandna ninaqdu flimkien u verament nuru illi fil-futbol tagħna, fl-isport tagħna f'pajjiżna m'hemmx lok għal abbuż, m'hemmx lok għal sitwazzjonijiet razzjali, iżda hemm lok għal inklużjoni għal għaqda u nibqgħu nieħdu gost flimkien nagħmlu l-isport għaliex sport huwa tajjeb ħafna għal dak li huwa l-komunità. Stop the Hate ser tkun qed tibqa' tiġi promossa matul l-istaġun li jmiss sabiex l-isport u l-futbol b'mod partikolari jibqa' inklusiv.